kien propju fil-bidu ta' Settembru tal-1999 meta twaqfet dik li llum hi l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu biex fl-aħħar 25 sena din l-entità governattiva kontribwit bisħieħ biex il-viżibilità tal-Gżejjer Maltin tinxteret mal-erba' tirjieħ tad-dinja b'mod u manjera li jkunu f'pożizzjoni b'saħħitha li jattiraw it-turisti lejhom kull sena. Biex ikun infakkar dan l-anniversarju importanti, l-MTA organizzat avveniment fejn kienu mistednin l-eks Ministri għat-Turiżmu li kienu responsabbli minn din l-entità sa mitwaqqif tagħha, iċ-chairpersons u kapijiet eżekuttivi passati, kif ukoll il-ħaddiema kollha li servew jew għadhom iservu fl-msemmija entità. L-avveniment sar fil-Berġa tal-Italja fil-Belt Valletta li sa ftit ilu kienet ukoll tinkorpora fiha l-uffiċini tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Il-kap eżekuttiv tal-MTA Carlo Micallef qal li ħares b'sodisfazzjon lejn l-aħħar 25 sena fejn b'ħidma kollettiva inkiseb is-suċċess, anka jekk mhux dejjem kien faċli, iżda fl-aħħar mill-aħħar it-turiżmu u settur ta' kulħadd. U qal li għalhekk trid issir ħidma flimkien għal ġid ta' pajjiżna u jitkompla jinbena fuq is-suċċessi li nkisbu. Semma kif illum hekk kif aħna fost l-aqwa destinazzjonijiet fil-Mediterran qed niksbu suċċess b'aktar minn 3 miljun turist f'industrija li tibqa' pilastru tal-ekonomija Maltija snin li ġejjin. Iċ-Chairman Gavin Gulija enfasizza trasformazzjoni tal-MTA matul dawn l-aħħar 25 sena u l-rwol kruċjali li kellha fid-diversifikazzjoni tal-offerti turistiċi ta' Malta. Fosthom il-fatt li fl-2013 kellna 1.5 miljun turist u waqt li s-sena l-oħra kien hemm id-doppju, iċ-ċifri għal din is-sena wkoll huma sbieħ ħafna. Il-Ministru responsabbli Creighton Bartolo irrimarka l-fatt li minkejja li minn żmien l-indipendenza sal-lum pajjiżna kiber, avvanza u ddiversifika l-ekonomija tiegħu xorta għadu jara turizmu bħala l-aktar industrija importanti biex l-ekonomija Maltija tkompli tikber. Semma wkoll kif fil-ġimgħat li ġejjin l-awtorità se tkun qed tieħu rwol ċentrali f'numru ta' deċiżjonijiet li se jkunu qed jittieħdu biex jitkompla jola l-istandard lokali u bekk ikunu wkoll attirati turisti ta' kwalità għolja is-sena kollha. Turista kwalità ogħla illi ma jkunx ta' pis fuq il-benessere tal-poplu Malti Wawċi, iżda jkun verament qiegħed imexxi l qudiem l-ekonomija ta' pajjiżna sabiex bekk naraw illi mit-turiżmu verament jikol kulħadd. U għaldaqstant fil-waqt li nirringrazzja lill-ħaddiema kollha, il-bord tad-diretturi, chairpersons u kapijiet eżekuttivi tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu, inħarsu l qudiem għaż-żmien li ġej għaliex verament nemmen li l-aqwa żmien tat-turiżmu għal pajjiżna għadu ġej.